Fil-Jum Ewropew iddedikat lill-vittmi tal-kriminalità, l-Aġenzija għall-Vittmi tal-Kriminalità organizzat kampanja ta' għarfien quddiem il-bini tal-Parlament biex tkompli tqajjem kuxjenza dwar id-drittijiet tal-vittmi tal-kriminalità u s-servizzi ta' appoġġ offruti. Il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri qal li l-Aġenzija hija impenjata żżid u ssaħħaħ is-servizzi li toffri lill-vittmi tal-kriminalità. Mill-Penelical Arms, minn servizz ta' kumpanjar fil-qorti, issa wkoll qegħdin nestendu s-servizz ta' mhux biss ta' childcare għal dawk li ħajmorru jiġdu fil-qorti imma anke trasport għal daw il-persuni. Qed naraw li vittma ma tkunx vittma it-tieni darba. Ħabbar li meta vittma jintalab jitla' jixed, it-trasport mid-dar għal qorti u lura ser tagħmel tajjeb għalih l-Aġenzija. Ġie spjegat li meta l-vittmi jirċievu id-data ta' meta jkunu meħtieġa jagħtu x-xhieda tagħhom, għandhom jinformaw lill-Aġenzija għall-Vittmi tal-Kriminalità biex isiru l-arranġamenti ta' trasport. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija, Brian Farrugia, qal li s-servizz twaqqaf biex jien il-vittmi imorru l-qorti b'mod sigur u f'ambjent kalm u bekk jiffukaw biss fuq ix-xhieda li jridu jagħtu. Kompla jgħid li l-professjonisti tal-Aġenzija jistgħu jakkumpanjaw lill-vittmi waqt il-proċeduri fil-qorti. F'5 snin 6,000 persuna li huma vittmi sabu ħajt ta' kenn fis-servizz tal-Aġenzija għall-Vittmi tal-Kriminalità.